Il-Ministeru għat-Turiżmu ħabbar proġett ta' restawru u rinnovazzjoni fuq it-suntier u l-faċċata tal-Knisja tan-Naxxar, propju lejliet il-Festa ta' Marija Bambina. Ix-xogħol se jara twaħħil ta' dawl adegwat mal-kampanari u l-kopla u restawri ta' suntier preżenti. L-investiment li jlaħħaq l-400,000 euro se jagħti nifs ġdid lill-qalba tan-Naxxar, anke bilan li jattira aktar turiżmu reliġjuż. F'konferenza tal-aħbarijiet l-Arċipriet David Gawċi spjega kif b'kollaborazzjoni mal-Ministeru se jingħata ġieħ lill-Knisja Monija bl-istorja. Nifhem ngħid il-proġett ambizzjuż li l-Gvern ċentrali għandu permezz tal-Ministeru tat-Turiżmu illi indawlu b'mod kif jixraq il-kolleġjata tagħna. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolos qal kif in-Naxxar għandu l-potenzjal li jkun mutur ekonomiku fiċ-ċentru tal-pajjiż. In-Naxxar huwa raħal li kapaċi jkun mutur turistiku fil-qalba ta' pajjiżna u għalhekk irridu naraw illi nkomplu ninvestu fih sabiex bekk in-niċċa tat-turiżmu reliġjuż tkun waħda minn dawk in-niċċeġ partikolari illi fuqha nibnu turiżmu sostenibbli għas-snin li ġejjin. Dan huwa parti mill-isforz tal-Gvern li jattira tipi differenti ta' turiżmu permezz ta' investiment madwar il-pajjiż kollu.